Inselmilkom u nistedinkom għal 123 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ħadd il-palm, żewġ Vanġeli, il-Vanġelu qasir li jinqara fil-bidu tal-purċissjoni solenni ta' nhar Ħadd il-Palm fejn sejrin nisimgħu lajta tal-folla imbierek minn ġej fisem il-mulej Ożanna lil bin David. Ajta tal-folla illi fir-rakkont tal-passjoni meħud ukoll minn San Mattew tinbidel fajta anzi f'karba mill-qalb biex Ġesu jingħata għas-salib. San Mattew jagħtina r-rakkont sabiħ tiegħu tal-passjoni ta' Ġesu u jsejsu fuq il-ġrajja ta' diversi personaġġi li biex inejteku mal-atturi il-kbar ta' dan id-dram tal-passjoni. Ġuda li jbieħ lill-Imgħallem għal 30 biċċa tal-fidda u meta bħal donnu jiddispjaċih fatt ta' disperazzjoni item ħajtu bit-tallieq. Pietru li jsabbat saqajh li ser jiddefendi lill-Imgħallem ma li fissija tal-prova għal 3 darbiet jixħat li qatt kien jafu. Jiddispjaċih tant li San Mattew jgħid illi wara dan ħareġ jibki biki taqsim il-qalb. Sejrin inġibu quddiem għajnejna il-qerq tal-awtoritajiet reliġjużi li jakkużaw lil Ġesu b'akkużi foloz. Kull ma ridu li jeħilsu minnu u mhux biss jeħilsu minnu imma joqtluh u jneħħuh mis-saqajn darba l-dejjem. U għal dan ifakkarna San Mattew jinqdew ukoll bid-dufija tal-prefett Ruman Ponzju Pilatu li fl-aħħar jaqtaħilu għal-mewt. Imma l-ikbar personaġġ li fuq huwa ċċentrat dan ir-rakkont huwa Ġesu li jingħata fuq is-salib. Tmiss il-qalb dik lajta tas-salm li juża Ġesu fit-tmiem il-ħajja tiegħu fuq din l-art. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Ja lajta tal-bniedem li ġor fuqu mhux biss id-dnubiet u d-batijiet kollha tagħna l-bnedmin biex jifdina bil-qawwa tas-salib. Mija lajta tal-bniedem li jħossruhu wkoll abbandonat minn l-artib ta' sofferenza. Salm talba li tispiċċa batt ta' fiduċja li żgur jagħmel Ġesu u għajrot ruħu lejn il-missier. Għatta fiduċja illi jekk Alla jrid nhar il-Ħadd ilgħid jisplodi fil-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. Verament mal-Knisja nistgħu ngħidu nadurawk Ġesu u nberkuk għax b'salibek inti fdejtna. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom islim.